Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ngħidu grazzi dal-għodu lill-Alla li qed joffri lil nnifsu fil-persuna ta' Ġesu l-Iben tiegħu biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija. Jew inħalluh jidħol fil-qalb tagħna, nagħtuh spazju fil-ħajja tagħna permezz ta' din qudiesa ħalli jkunu li jimlina bil-paċi tiegħu. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa, u nitolbuh isaffina min-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Dawwar qlubna lejk
u missier ta' dejjem, u għan billi nagħtu ruħna s-servizz tiegħek, billi nfittxu dejjem dak li waħdu huwa meħtieġ u li nagħmlu emejjel ta' mħabba bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: Illum il-mulej Alla tiegħek qiegħed jordnalek li tagħmel dawn il-liġijiet u dawn il-praċetti u qis li tagħmilhom b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Inti ġġelt il-mulej jgħid li jkun Alla tiegħek u li timxi fit-toroq tiegħu u li tħares il-liġijiet tiegħu u l-kmandamenti u l-praċetti tiegħu u tisma' minn kliemu. U l-mulej ġelek tagħti kelma llum li tkun poplu maħtur tiegħu kif kien qallek u li tħares l-ordnijiet kollha tiegħu biex hu jollik fuq il-ġinus kollha li jagħmel fl-isem u fil-ġieħ u tkun ġens ikkonsagrat lill-mulej Alla tiegħek kif kien wedek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajb lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqathom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li ħarsu l-praċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha flimkien. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Inti tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imbagħad infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irid inħares il-kmandamenti tiegħek. La tħallinix għal kollox. Flimkien ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, ħobb lil għajrek u obod lil għadu tiegħek. Imma jien ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, itolbu għal dawk li jippersegwitawkom, biex tkunu li tmissierkom li hu fis-smawiet, għax hu jitella x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin, u jniżżel ix-xita sew fuq it-tajjeb u sew fuq min mhuwiex. Għax jekk intkom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmlu dan? U jekk isselmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu iżjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmlu dan? Kunu mela perfetti, bħal mhu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-miġa ta' Ġesu kienet grazzja kbira lina, grazzja kbira għaliex dan Alla li sar bniedem għalina li tjatina l-ħajja u l-ħajja ta' Alla, mhux biss jeħlisna mid-dnub u s-salla parjeħ biex jatina d-dinjità li ma nkunniex id-dnub li jaħkimna, imma biex jatina anke din il-ħajja ta' Alla, l-esperjenza ta' Alla. Tantu hekk li llum il-Vanġelu jagħlaq bil-kelma ta' Ġesu: Kunu perfetti bħal missierkom li hu fis-sema. Jiġifieri Ġesu ġie biex jollina l-fuq, itina dinjità aktar, biex jgħinna nkunu bħal missier, bħal Alla, xejn inqas. Din is-sabiħ tal-esperjenza ta' Ġesu fostna
li rrid li verament aħna minn bledmin insiru bħal Alla, nixbħu lilu f'kollox, mhux biss f'dak li hu l-imħabba tagħna, mhux biss f'dak li huma l-karatteristiċi sbieħ li hemm falla u li għaddihomna biex aħna nistgħu nkunu ta' kontribut fis-soċjetà tagħna. Imma wkoll għaliex li tjallimna bħalma llimna llum anke affarijiet li ma tobsorhomx, li mhumiex normalment fil-linja tad-dinja. Bħal pereżempju din li tħobb saħansitra lil min jobodok, li titlob għal min jippersegwitak. Saħansitra din li inti verament tkun kapaċi tbierek u il-min jisħtek. Jiġifieri għax kif qal Ġesu. X'iswa li tħobb il-min iħobbok? Dak anke l-pagani għamluh. Jiġifieri aħna ma nkunu qed nagħmlu xejn speċjali jekk jien ninġib ma' min jiġġib miegħi, jekk jien verament immur tajjeb ma' min jifhimni u ma' min naqbel, ma nkun qed nagħmel dak kulħadd jagħmlu, anke l-pagani jagħmluh. Aħna li rridu nagħmlu iktar u li hija frott ta' din l-esperjenza tal-Alla u ta' dan Alla li hemm fil-qalb tagħna li jitfa' x-xita fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena, li joħroġ ix-xemx għat-tajbin u ħżiena, li aħna nkunu kapaċi nħobbu u nħobbu lil kulħadd. U nħobbu b'mod speċjali anki meta nsibu persuni diffiċli, kif tafu ħafna drabi se nsibu. Aħna fil-ħajja iktar ma tagħmilha ma' nies, iktar tinduna li hemm karattri differenti u xi kultant ikunu karattri dħolin, karattri li tieħu pjaċir magħhom, karattri li toħod gost li tkun magħhom. Però mbagħad faċli nsibu karattri li mhux dejjem ikunu daqshekk jilqawk. U dik l-isfida li għandna aħna li nkunu kapaċi aħna inħobbu lil dawn il-persuni, li nkunu kapaċi anke l dawn persuni noffrulhom l-imħabba tagħna. Ejjew nitolbu lil Alla jgħinna il għaliex din hija l-esperjenza sabiħa ta' Alla. Tantu hekk kif indunajtu anke mill-ewwel qari Alla tagħna l-liġi tiegħu, il-liġi tal-imħabba xorta, però l-liġi tal-kmandamenti, il-liġi li biex ngħid hekk hija l-inqas biex tgħix ta' bniedem, li ma tisraqx, li ma toqtolx, li toħsib il-ġenituri tiegħek. Però Ġesu ġie biex jagħtina mhux dawk l-inqas imma l-iktar. X'nistgħu nagħmlu aħjar fil-ħajja tagħna. U allura mhux talli ma nħobbux il-ġenituri, talli nħobbu l-għadewwa tagħna, mhux talli ma nisirqux, talli nagħtu minn dak li hu tagħna, mhux talli ma noqtlux, talli nagħtu ħajjitna aħna għal ħaddieħor u nkun lest li nagħti ħajti għal ħaddieħor. Dan hu li qed joffrilna Ġesu. Ejjew nitolbuh din il-grazzja ħalli bl-għajnuna tiegħu nkunu kapaċi ngħixu bħalma jgħix Alla. U għalhekk nkunu influenti u ngħinu biex nagħmlu differenza fis-soċjetà tagħna, soċjetà li għandha bżonn ħafna il-preżenza tal-imħabba tagħha. Jekk ninsabu fil-preżenza tagħha dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Biex xieraq nitolbu għad-dussija tiegħu il-Papa Franġisku biex tieqaf miegħu mulej ħalli tagħtih is-saħħa meħtieġa tgħin anke lit-tobba u l-nurses li qed jieħdu ħsiebu u nitolbuk mulej li anke f'dan il-mument jkompli jgħix biqdusija is-sitwazzjoni anke ta' tbatija tiegħu li ma jistax jaqdi dmirijiet u kif jisraq. Nitolbu. Isma'. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Saħħaħna fir-rispett u l-ossa ta' xulxin. Watina l-grazzja li jkollna l-preżenza tiegħek fid-djar tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-paċi meħtieġa fid-dinja kollha. Għati l-grazzja mulej lill-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu u jkollhom rieda tajba li jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qallulna biex nitolbu għalihom biex int mulej tieħu ħsiebhom u tagħtihom il-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-iżjis mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jistrieħu jiddifuqhom. fis-sliem. Amen. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ġeddidna mulej b'dawn il-misteri qaddisa tiegħek biex bil-qawwa tagħhom ikun jistħoqilna l-ġid li niksbu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr permezz ta' ibnek Ġesu. Għax inta kull sena lilna l-insara oġbok tagħtina li nitnatfu f'ruħna u nistennew bil-ferħ il-misteru tal-Eid biex bħeġġa aħbar nagħtu qima lilek kif inhu dmirna ngħixu aħjar is-sagramenti li bihom twelidna mill-ġdid u hekk nitlasslu għall-milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dal-li għandna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana into Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isfijiet, mas-saċerdoti, mal-reliġjużi, mal-persuni konsagrati, mal-miżżewġin u mal-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għat lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien it-talba
li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-din. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru li xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nnifsu bimħabba f'din l-Ewkaristija mazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffir li, Sinjur Alla. Nitolbu. Xerred dejjem fuqna mulej il-grazzja tiegħek u ġeddidna b'dawn il-misteri qaddisa. Int li għallimtna l-preċetti tiegħek, għatina dejjem l-għajnuna u s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. berikkom Alla li jista' kollox il-missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Birku l-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta.
Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u għafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma u li inti jomna għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar is-Sidna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzom li għal-mulimijek imberkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzom li għal-mulimijek imberkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzom li għal-mulimijek imberkin di fost nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kisma tal-ftana, Ġesu li twelet għalina tkun minn panna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna ħlisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħdina tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija marrettejna qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawi titqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikolli trid kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubitna palma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek, barkindi fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, uri li inti jomna, għalik ismat tal-btana Ġesu twelet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħdina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu twilet fl-ar ta' Betlem.
Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Ammen. Gloria għal-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Ammen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħanna, u Ġesu tijaj jaffrinna dnubitna ħlista minn nar tal-infen, kull ġenna l-erbiħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-binam Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ammen. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazzom li għal-mulej miegħek, mberkin di fost nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej bijek, merkindi fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jobna li kisma tal-btan, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna. U Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħamis misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu l-binom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif is-sema jidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulejn bijek, barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlew u tamatana. Slima lik li kienajdu li xaħna turufnatu li teva. Li let nitnedu aħna nikbu nofu f'dan u bitadmu. Hija mela avukata tagħna dawalina Ukrajniti jek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazza u li jimijek barkin di fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jistriħu jiddifuqhom. fis-slim, Amen. mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu
il-qattal b'taqta. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trilita mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Omm Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zet safja. Itlob għalina. Om li zet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoqli mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull iba. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħtiba. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' Dawid. Itlob għalina. Tori tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Farax tal-imliktin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistamna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjeq ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija tqedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħalanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Jekk li nħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santisma, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp Palus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.